L-2025 kellha 1077 persuna bħala medja li kienet qed tirreġistra għall-impjieg f'pajjiżna. Dan kien ifisser tnaqqis ta' 51 persuna fuq il-medja ta' nies qiegħda fis-sena ta' qabel. Mindu Robert Abela sar Prim Ministru, l-ammont ta' persuni jfittxu impjieg baqa' jonqos b'mod sinifikanti, hekk kif fl-2019 il-medja kienet ta' 1698 persuna. Fis-6 snin li għaddew kien hemm tnaqqis ta' 37% fil-qatt lokali li jfisser li għal kull 10 persuni bla xogħol fl-2019 illum dawn niżlu għal 6. Minn dawk li għadhom ifittxu xogħol mal-Jobs Plus, 200 biss ilhom mingħajr impjieg għal iżjed minn sena. F'Marzu tal-2013 qabel il-bidla fil-Gvern kien hemm mal-2800 li kien ilhom bla xogħol għal aktar minn sena li jfisser li s-sitwazzjoni llum hija 14-il darba aħjar. Ħarsa lejn kemm kien hemm nies qiegħda qabel il-bidla fil-Gvern, illum hemm 7 darbit inqas, dan hekk kif Marzu 2013 kien hemm 7350 persuna bla xogħol. Minn dawn 742 kienu għawċin, waqt li llum l-għawċin li jirreġistraw għax-xogħol huma biss 80 jew 9 darbit inqas. L-ammont ta' nies qiegħda f'pajjiżna beda jonqos b'mod konsistenti wara l-2013 frott riformi progressivi kbar li ħolqu inċentivi biex persuna tidħol fid-dinja tax-xogħol, kif ukoll grazzi ta' tkabbir ekonomiku qawwi li ġab Gvern Laburista. Permezz ta' dan, eluf ta' familji kisbu dinjità akbar f'ħajjithom. Bil-maqlub, taħt gvernijiet nazzjonalisti l-qatt kien spiss jerfa' rasu tant li fl-2004 kellna medja ta' iżjed minn 8000 persuna tirreġistra għal xogħol. Fl-2013 għal kull opportunità ta' xogħol kien hemm 7 persuni fuq ir-reġistru. Illum kompletament bil-maqlub. Għal kull persuna li qed tirreġistra hemm 7 opportunitajiet ta' xogħol.